tfal, żgħażagħ, adulti u anzjani. Il-koll kienu preżenti għat tradizzjoni tal-pellegrinaġġ assoċjat mal-festa tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar. Il-pellegrinaġġ tar-roti telaq mir-Rabat filwaqt li dak tal-muturi telaq minn ħdejn il-Knisja tal-Mosta. Imbagħad ingħaqdu f'pellegrinaġġ wieħed fil-Fgura u minn hemm baqgħu sejrin sa quddiem il-Knisja ta' Ħażabbar. Għal-ħabta ta' 9 ta' filgħodu fir-Rabat sibna ċiklisti friski lesti biex jibdew l-avventura tagħhom. L-ewwel sena u kont entużjast ħafna biex niġi, kont wieħed minn tal-ewwel. Ġejt is-sena l-oħra l-ewwel darba, għamilta mir-Rabat tal-Ħażabbar u ħadd pjaċir, u ġew dis-sena tilgħid u nżil, ħaninżel. Għax nħobb nsuq ir-rota. Tieħu pjaċiru. Nagħmlu kuraġġ il-ħadd ieħor biex jiġi jieħu sehem ukoll. Is-sena l-oħra ġie missieri u tiju tiegħi u issa tħajjart jiena wkoll. Biex nieħu pjaċiru nagħmlu daqsxejn eżerċizzju. Ir-roti u l-muturi li kienu qegħdin isuqu wara van b'inkwatru li juri ġbija tal-Madonna tal-Grazzja iltaqgħu f'Ħażabbar bil-kant tal-Ave Marija. Dan filwaqt li daq tal-ħornijiet ta' mijiet ta' roti nies jieħdu ritratti u entużjażmu fost it-tfal ma naqsu xejn. U la kienu għamlu r-rotta kollha, is-sodisfazzjon ma naqax. Sodisfat ħafna, mbagħad meta ralew in-nies jalla jkun hemm id-devozzjoni jalla jersqu iktar lejn is-santwarju tal-Madonna. Nħossni tajjeb ħafna, sodisfazzjon kbir, ferħan li għamilta. Nħossni tajjeb ħafna u ili 55 sena niġi. Ferħan ħafna tajjeb. Sodisfat ħafna, kien vera sabiħ. Ħadd pjaċir ħafna dawra sabiħa, konna jena ewwel mara. Kont entużjast ħafna għaliha, ħadd pjaċiru.